Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li se jiġi ippubblikat l-avviż legali għal kunċett ta' Equal Pay for Work of Equal Value għas-settur privat sa mill-bidu tas-sena d-dieħla. Waqt konferenza l-aħbarijiet fabbrika fil-Marsa, il-Prim Ministru akkumpanjat mis-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Ellul qal li din il-bidla se tfisser li ħaddiema tal-kuntratturi u ħaddiema impjegati dirett fl-istess post tax-xogħol jitħallsu indaqs meta jagħmlu l-istess xogħol tal-istess valur. B'hekk mill-ġdid il-Gvern se jkompli isaħħaħ id-drittijiet tal-ħaddiema bil-Prim Ministru jispjega ħidmet il-Gvern bħala waħda li tkompli timbotta ir-riformi u l-bidliet li jagħtu s-saħħa lil ħaddiem. Dr. Abela irrimarka kif din kienet wegħda oħra imwettqa fil-programm ta' ħidma tal-Gvern Malta flimkien. Il-Prim Ministru qal li llum id-diskussjonijiet mhux biss bdew, iżda il-Gvern irnexxielu iġib bidliet imnebħin mir-ruħ soċjali. Nemmen illi l-ħaddiema jixirqilhom illi jkunu stmati l-istess, li jkollhom kundizzjonijiet tax-xogħol il-koll tajba u jieħdu bidritt dak illi ħaqhom u dak illi jkunu qegħdin jaħdmu għalih. Il-Prim Ministru Robert Abela sostna kif dan il-kunċett qed jagħti d-dinjità u d-drittijiet aktar b'saħħithom lil ħaddiema kollha. Għal kontra ta' pajjiżi oħrajn li qed nisimgħu dwarhom fl-aħbarijiet internazzjonali fejn għandek sitwazzjoni ta' ekonomiji li qed jikkontrattaw, jiġifieri li qegħdin jiċkienu. Ekonomiji ta' pajjiżi Ewropej oħra li qed jiddeċiedu li jieħdu pass lura m'għandhomx alternattiva u li saħansitra qed inaqru minn dak li għandhom diġà. Minflok aħna qegħdin nissaħħu u nsaħħu u nimbuttaw lejn aktar kisbiet, lejn aktar drittijiet ukoll partikolarment fejn jidħlu il-ħaddiema. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Ellul sostna kif din ir-riforma fid-drittijiet tal-ħaddiema qed tiġi wara ir-regolarizzazzjoni tat-temping agencies bid-drittijiet tal-ħaddiema ikunu fiċ-ċentru ta' tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna. Pass storiku li jibni fuq dak kollu li ksibna għax propju qed niggarantixxu trattament ugwali għal ħaddiema tal-aġenziji tax-xogħol. Din il-liġi tal-Equal Pay for Work of Equal Value li kif qalteb il-Prim Ministru ser tiġi pubblikata għada fil-Gazzetta tal-Gvern, inna naħdmu fuqha għal dawn l-aħħar sena u nofs fejn ħdimna id fit ma' firxa vasta ta' stakeholders.